Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Għamil rajt tajjeb li taħajtu għannaċ tiegħu u għoġbu jmut għal-merħla tiegħu. Alleluja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt mirjieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Klodisja b'suffraġġju tal-mejtin Frenċu u Pawla Muscat. O Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-femit kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti tpedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-pagani u l-Lut flimkien mal-kapijiet tagħhom ftehmu li jumiljaw lil Pawlu u lil Barnaba u jħaġruhom. Malli saru jafu b'dan, ħarbu lejn Listra u Derbi, bliet tal-Ikaonja u fl-inħawi ta' madwarhom u hemmhekk għadu jxandru l-Evanġelju. Fl-Listra kien hemm raġel bil-qiegħda, marid b'riġlejh, kien matub mit-twelid u qatt ma kien mexa. U sema lil Pawlu jitkellem. Dan ħares leħ sewwa, ra li kellu fidi biex ifieq u qallu bleħenoli, iqaf fuq riġlejk. Dak qam minnu fih u beda jimxi. Malli raw dak li għamel Pawlu, il-kotra tan-nies bdiet tajjad bl-irsin tal-Ikaonja. L-allat niżlu fostna taħt sura ta' bnedmin u lil Barnaba sejħulu Zeus u l-Pawlu Ermi, għaxu l-aktar li tkellem. Il-qassis ta' Zeus li kellu t-tempju tiegħu ħdejn il-belt ġib fil-bib gniedes imżejnin bil-kuruni u flimkien mal-poplu ritro fihomlhom sagrifiċċju. Malli semgħu b'dan l-Apostli Barnaba u Pawlu ċartu l-bieshom, resqu malajn lejn il-ġemgħa u bdew jgħidu u jgħidu: ħbieb, hemm x'intom tagħmlu. Aħna wkoll bnedmin, ngħixu u nħossu bħalkom, bnedmin li ġejna nħabbrulkom l-Evanġelju biex tħallu dawn l-idoli firħa u dduru lejn Alla l-ħaj li jagħmel is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom. Fl-imoddi huwa ħalla l-ġnus kollha jimxu fi triqathom.
Madankollu ma naqas li jagħti xhieda fuq innifsu bil-ġid li għamilkom meta jagħtikom ix-xita mis-sema u l-frott fi żmienu u hekk ixebbakom bl-ikel u jimlilkom qalbkom bil-għena. Imma b'dan il-kliem bil-kemm setgħu jżommu l-poplu li ma joffrilhomx sagrifiċċju. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Mhux lilna, mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ għat-tieba u l-fedeltà tiegħek. Għaliex għandhom jgħidu l-ġnus fejn hu Alla tagħhom. Alleluja, alleluja, alleluja. Fis-smewiet u Alla tagħna u jagħmel kull ma jogħġbu. Fidda u deb u mal-Alla tagħhom, xogħol ta' jdejn il-bniedem. Alleluja, alleluja, alleluja. Imberkin intom il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Is-smewiet huma smewiet tal-mulej, imma l-art u tagħha lill-bnedmin. Alleluja, alleluja, alleluja. Innumu bil-rifqa l-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. L-Ispiritu Santu jgħallimkom kollox, jgħid il-mulej, u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom, dak hu li jħobbni. U min iħobb lili iħobbu wkoll il-missier u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Ġuda l-ieħor mhux l-Iskarjota qal lil Ġesu: mulej, din kif inhi li inti ser turi ruħek lilna u mhux lid-dinja. U Ġesu jieġbu: jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu nagħmlu għandu. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex il-kelma tiegħi imma tal-missier li batni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom. Imma d-difensur l-Ispiritu Santu li l-missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Il-kelma tal-mulej. Mela eżiż din is-silta Ġesu jagħmlilna kondizzjoni ċara. X'qalilna? Min iħobbni iħares kelmti. Mela meta biex nidħlu f'relazzjoni ma' Ġesu, importanti ħafna l-ewwel li jeħtieġilna nitgħallmu inħobbuh. U min iħobb ikun lest anke li jagħmel kollox għall persuna l-oħra li jħobb. U allura min hemm iridu niltaqgħu ma' Ġesu u l-affarijiet l-oħra isegwu wkoll wara dan. Issa li tħobb lil Ġesu jfisser li taraf li ma tiddubitax mill-imħabba tiegħu lejk. Anke meta forsi l-affarijiet ma jmorrux kif forsi nixtiequhom aħna. Pereżempju, kemm drabi sibna ruħna niġġudikaw saħansitra lill-mulej f'waqti tibsa tal-ħajja tagħna. Forsi jiġrina xi ħaġa, xi mewt fil-familja, xi disgrazzja. Forsi kultant naħduha kontra Alla u ngħidulu: mulej, għalfejn għaddejtni minn dawn l-affarijiet koroħ. Għax sibt lili, ma sibx lil ħadd ieħor.
nirraġunawhom daw l-affarijiet u l-mulej mhux ħajjieħu għalih żgur f'dawk iċ-ċirkustanzi għax jaf meta l-qalb tkun miġuwa bla ma trid tgħid. Imma bqgħu ċerti li Ġesu ma jkunx trux, imma Ġesu ikun magħna u ma naraħx u jmexxina hu pass pass biex ma naqtgħux qalbna u iktar nersqu lejh. Għaliex? Għax il-ħsibijiet tal-mulej mhumiex il-ħsibijiet tagħna. Il-bambin jara mod u aħna nirraġlaw mod ieħor ta' min tajjeb, tiegħu tajjeb, għax Ġesu jara fil-bot u aħna ma nkunux nafu x'ħajjiġri. Għalhekk l-importanti huwa li nafdawh lil Ġesu fil-ħajja tagħna u ngħidulu mulej jekk inti trid tista' tfejjaqni. Jekk trid mulej int tista' f'amżatajn tbiddel iċ-ċirkustanzi. U l-mulej meta jasal il-mument żgur li ċ-ċirkustanzi jibdilhom f'affarijiet tajba. Imbagħad nittendu meta jgħaddi żmien u forsi ngħidu Alla ħares għamilt hekk u l-mulej jkun għamillek mod ieħor. Allura dan huwa importanti ħafna li nitolbuh Ġesu ngħidulu, mulej Ġesu inħobbok enni fin-nuqqas ta' ħila tiegħi. Bil-wieqfa. Aħna nroddu ħajr illum lill-Alla għaliex għoġbu jġarrabna u jarrafna li l-nifsu permess ta' ibnu Ġesu li rid ikun għalina t-triq is-sewa u l-ħajja. Nitolbuh il-grazzja li ma naqsu qatt tul ħajjitna kollha li jinxandru bl-imġiba tagħna l-għamejjel sbieħ li hu jagħmel magħna għas-salvazzjoni tagħna. Wettaq mulej il-Knisja tiegħek jew tħabbar lid-dinja l-ġubijiet li inti għamilt għas-salvazzjoni tagħna nitolbu. Wassal l-bnedmin kollha ta' rida tajba għal verità sħiħa permezz ta' ibnek Ġesu biex fih ikonna l-ħajja u l-ħajja bil-kotra nitolbu. Ressaq lejk lil daw kollha li tbedu mit-triq tajba biex nidmaw sobina jaqlaw minn għandek il-maħfra ta' dnubietom u jerġgħu lura għall-imħabba tiegħek nitolbu. Wettaqna bil-grazzja tiegħek biex ngħixu s-sejħa tagħna li nkunu ġens maħtur, saċerdozzi reali, nazzjon qaddis, poplu miksub minnek biex inxandru l-għamejjel sbieħ li inti tagħmel magħna għas-salvazzjoni tagħna nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Mulej Alla li tista' kollox, il-qattar predin nagħmlulek illum, aħna nroddulek ħajr għaliex għoġbok turi ruħek lilna permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Għamel li ma nieqfu qatt infaħruk u nroddulek ħajr inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek.
نضفني مولاي مهزونيتي ودنو بتيجي نخيلي itolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerti tal-ġisem tiegħu fis-sakrifiċċju veru tas-salib temm is-sakrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelqa' f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smertu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sewinti mulej jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemс sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ngħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Walla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Radlek il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, mulej tiegħi, Walla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej Amen bejli mwita xul mulej kulir kopa temile kulir sin jistar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu.
nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Għamel li aħna il-mittini miġja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, f'ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil mnoħat jalina. Ma ħanniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna mistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se tqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Nubit tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tħol taħt is-saf tiegħi. Kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaristni għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, Sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Bħala ringrazzjament ngħidu tliet avamejt il-Madonna biex il-Madonna tixħed fuqna il-barka tagħha u tagħti l-paċi lid-dinja. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u imla ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fil-ħlewa ta' Mejju l-om tana Marija,
כמידולי יהודה כסמך סביר, כמתוך אביה דיל כלמה מן על בנה, בתמלי תהל בנה, יתיק לגבר ג'יר. יתלש את הסמה, ישם שתל חולין, יתלומתה מן הלאק, بكميم لكل زمين. مروا في الباتشة كريستو.